Inspirazzjoni u esperimenti ma' Angel Gallia. Nil-akom programm programmiħor Ispirazzjoni u esperimenti u l-mistidna tal-lum għandi ammirazzjoni kbira leja dr. Amy Camilleri Zara grazzi tal-li biex tkun għumana għun e it ftit fuq l-istorijatija, il-karriera, il-riċerka. Diversi affarijiet li ta' għamil. Kazzir li kanta l-istadina, u għonor li għedha. Kazzir. Probda, kamija, daċna sepp. L-ħar program, ma' nafxan di suddilli di li kien għu il-Covid. għu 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 Impenjata l-mara. ħafna, <laughs> <laughs> mux Imma, nix ti' forsi nafli ħafna minna jafu għal-istoria tijak. Imma em, nix ti infakkara u nat lejn storja ta' kurraċ ridaq għawija u mħabba. mħabbaġi. Feridina jina għalija ċelebrazzjoni ta' ħajja. Em, li xira li dak li kun jispira ruħu minna u koll. Nishtiq forsi nitkall dwar kif ħajtek ħadet svolta ġdida, em, kif inti bdaqsek maqtajċ għalbek, għanzi, bdilt il-korsa ħajtek, kofondajt u koll organizzazzjoni blisem ta' amputees for amputees, bħidmietek konstrumentali biex ġibd bidla fil-servizzi u fruti li l-persuni amputati f-Malta. Dispieg għalna l-vjaċ u kif tħedġġ, t-tħedġġ biex t-tejn l ħattijħor Gratzi, Anġel. Nġiqnajk li, ovvjament, dan kollu ma'miltux wahdi, ġvili ħegmir l-għalda bden d koll namlu minn familja, minn kbira u ħafna drabi nesperjenzaw il ħajja ta' grupp jisir tkunx familja jew forsi hemm okay. okay. definizzjonijiet differenti. fi um, wasal fejn wasalt illum, żgur ma kienx bil-ħila tiegħi waħdi. Okay. Um, Kif għat inti l-istorja tiegħi bdiet um, fl-2006, Mish nai teke so tu ili tina mhafna mhafna qabe Ima hai ti no, hem no. um, hai ti mbidlet um, propju vdik istena Isu mm -hmm. um, kwasi kwasi ni klassifika hai ti pre meningitis u post meningitis fl okay, cool, um, 2006 okay. kont uh, imrat bil, bil meningitis Um, l-istrandi kelli jien uh, grazzi għall-esperimenti l-lum m um, kontra, um, kontri, pero um, meta kont jiena ma kienx jazisti dan il-vaċċin. Mm -hmm. um, u kont studenta l-Università dak iżmin kontet um, uh, nistudja um, l-Inġinerija. Um, li mandu xiaqsa ma ma proprio dak li etna me l-lum pero u għandu kol u n nemmen li għene ħafna għent fil-inġenerija t-tallem s-solvi l-problemi u nemmen li għene ħafna dak li t-tallem matul dawk il-sminid vera għenuni kem fil-ħajja personali um, biex uh, insolvi l-issues u challenges li ntħajt maħom u anka fil-ħajja professjonali. fil um, professionali. Um, 2006 ha kont kon studenta l-Universita um, imrat um, tħalt l-isptar um, bl kont uh, f'xifer il-mewt, il-ġenituri tijaj biex propju ma kienxem taħma li l-inex u laħjar u għalli jajdu li l-tisliet taħħam jajdu li baj, basically, u jmurri preparaw il l-funeral. Pero, pafna ma nafx talp u li forsi ma nafx kienem pjani għora li jabix nejtek. Somehow, ġurnata, bġurnata jisub daw jaraw ftit raġġi ta' tama, ġifiri, um, pero kien da' xaqle pal u da' la' nxaqle Pero somehow, you know, I made it. Um, pero kien hemm riperkussjoniet, tlift um, sajja t lift sa ja tlift um, partijiet mill miswaba tiegħi u eventualment bat jisu um, sentejn wara kindu najna kolli l-effett għal meningitis kien għal l għibir fuq il-kliwi tijaj u l-kliwi waqfu jaħdmu. kien hemm ovvjament momenti diffiċli ħafna fil-ħajja tiegħi ġifieri ma nixtiex nagħti l-impressjoni li jiena kont ħilla l xi ġra nkomplu da. Kien hemm momenti vera korroħ u ta' ġifi. Kien hemm momenti fejn kif dejjem ngħid fejn kont norqod nibki u lada fil-ogħdu nqum nibki u ngħid għalfejn ġararali Però Pero jisum bazz, um, ma nafx il-kemm il-sapport tal-ġenituri ti għaj, tal-familjari -tal ti tal-raġel ti għaj, ovvjament dakizmin, ma um, konċi mizzewġin, għazbis konna fl imkina għax għadna kif jisum.

u naħseb un tajt għal l-għol mistoqsija tkun għal-fejn jien, jisu l-mistoqsija automatika ta' wara tajt għalfejn fejn mux jien. Mandi xejn speċjali minnħattijħor li għaffariet xazina ma' jġrux, li martma ma', ma jien lekxu li problemi ma' jien Pero bis jisu bil-sapport u lajnuna erġajt bil-mot il-mot niprofa um, nirkupra ħajti. min ħaġa li għenitni ħafna u kol kienet li Ifu kajt fuq dak li kien għad baqali. Verra taj li t-lift sa' t l użu tal-kli, li d-daw kolla kellom vera tangibli u serje fil-ħajatijaj, perom bazzat moħjiet għal-għratet għal-għad baqali jahdem. Għaxu kol s-satajk ikun, mux s ikun reperkussjoniet ta' k jisu dak li baqali rrid verra ment U Wara meta tiġi viċin il-mewt, meta xaħat min minn daqsek trauma li tkun verament viċin il-mewt, tinduna kol, kem il brezjuza, u koll kem il-ħajja hija prezzjuza u kemm għat li jenni xtiqn zgur namel użu tajja minn it-tini ċans li jena tajt. U dik jisa tajja l-kwasi kwazi il -motto l motto tal-ħajja tijaj li nimxi bih li għalmen għalmenu kull ġurnata li jena na, nata ekstra xinħossom dawn jisom kolla kienu ġranet ekstra li minn dik il-ġurnata tal għawn jirrit, you know, I really want to make the, the most of them. And you are. Niprofaw, niprovaw, għax ovvijament, problemi jinqala u marċor ta' jinqala u farijiet uħra, ġviri, imma niprofaw jkun jistajkun, you know, nuza l għaj kemm jistajkun ta' U għahna niprovaw li janka l-semja, nruwom modi kif tista' t U naħseb da li għandu jużax kullħat wara kollox, għax

50 sekondi, mela mm, mm, mm. l-fat li għedin ħajin huwa vera importanti u Bil-ħidma b'dan is settur ta' diżabilità ġi rikonoxut f'numru ta' premijiet li rbaħt fostom izzazua ta' s-sena um, ta' kerigma JCI Global Goals Award, il-premju Women of Courage mill ambasċata Amerikana. Meta smajna da' kollu, kif tarah rikonoxumenti bħal dawn un bat? Ehm, um, um onestament, ovvjament,

Miex ħaġa sabiħa, u li maħġ goss <design> <carro -kew>. <design> li rċifej dawn dawn l-unuri, pero mumiex il-kejl ta' ħajti ħanejtek. Il-kejl kif għet huwa pjuttost il-rizultat li uħroċ miex xol, ġifri kif semmejt qabel jena u grupp ta' nisa oħra u anka waqafna din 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 l-laqda amputees for amputees fejn propju nejnun nejnu niprofdu servizzi għal-persuni li kunu jew ħajitilfu sa' jew jew diġa tilfu u jixtiequ forsi iktar informazzjoni jew għajnuna ġifieri huma huma l-awskam. Ekku, ekku, l-organizzazzjoni hija waqfa qisu fuq tliet prinċipji dejjem ngħidu. Waħda li noffru edukazzjoni, Wahda hija li nofru dak li jidu l-peer support li inti tiltaqa ma' xi li għadda mill-est esperjenza, għax anka personalment nemmen li dik kienet waħda mill-ikbar li rċevejt meta kont għaddejja minn dan il-passaġġ ta' ħajti. U kolli, ovjament, advocate for better services, ġifiri. Un'astab un'faddawkum, la' out camps li johroġ minn dan il-xol li u għapropju il-kejl ta' kem tkun ħdil Il-ġit li tamel, għax inti mux. Li namlu, ta' għax, li namlu pala, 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 organizzazzjoni pala, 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 namil l pala, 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 għax mux pala, għazdijem pala, pala, s jek u li ħajkun ħajitlef parti minn saħi u parti minn ide, niprofaw di għemin laqaw ma xaħat ta' li ta' li tkun forsi viċin, il-ġeneru kol li kun ikun l-istess, biex ovvjament inti dejjem, għax dan nukli mmur jena forsi minn xaħat ta' ma nafx ta' se bajn 80 sena, mux għax jissa jkun, forsi jkun iktar għattif minni ta' għax li ta' l-lum miex kej, la' għaz, imma niprovaw li għanka jek l-amputation għassir jinn naf minn fuq l-irkoppa, per eżempju, idealment nġsibu xaħat li mur ikelmu li għandu l-istess amputazzjoni, għalli ovvjament un jistaw jitkel jifmu aktar l-xurxin. ġmiel, imma kemmi xaħġa di solidarieta li jettuħol u kemm tejn fit soċjetà dak li kun ma jħossu x Aha, naħseb tiki importanti għax meta, għen, meta taħdi min esperienza pal-din, ħafna drabi taħseb li jinti biss. Jew jekk ma tkun qatt maltqajt fil-kastjaj pereżempju, qatt ma kont iltqajt ma' xi li tilef ma kelli l-lebda idea ta' xi kif ħat tilbes is ajn artifiċjali u mbagħad, kif ħadd tkun tista' timxi kif ħatkun tista' tkompli bil-ħajja tiegħek. Kun din il-persuna nselmilha minn u Polin Kassar li kienet ġiet tara lili u mhux darba, qas darbtejn imma ħafna drabi u kont inħoss ovvjament li nara li la kienet eh, marata dar, kella familja, kella zewġ t-tfal, allura jisa kinti min ma jit mela għem ħajjohra u għara dan l-avveniment u li tara l-daw nisi komplu bil-ħajja taħħom taħjt mela għalija għalija u kol. ġmiel, ma tanni aħtabieħa dik. Għan durftit ma riċerka reċerka xinti lettur u kol reċerka triċi u tiktep il-papers, fejn nkunu nistaw anka bil riċerka tijak knifmu l-istampa ċara izjet xinu għaddej Malta fil-gżajr Maltin. Fil-paper, per Enabling Council di interessantissima the social construction of disability among multi counsellors, turi kif il-konsulenza hija ġeneralment rikonoxxuta minn persuni b'diżabilità bħala servizz ta' valur. E, Madankollu mad il persuni b'diżabilità għandhom it-tendenza li jkunu grupp ta' klienti partikolari ħafna drabi jiġu evitati mill-counsellors ċtejdilna fuq din ricerka? Eh, din ir-riċerka ħarġet, kienet ħarġet propju mill-istudji fil-level ta' master stijaj li kont għamilt mal università ta' Leeds, ċri kienet ricerka li għamilt pala il-dissertation għal-dak il-level. Għal-dak il-level, u ovjament me publikajta f-paper li kien ħarġet fil-British uh, Journal for Guidance and Counseling. U r-riċerka kienet t jina tajp najt li l-ewel wara l engineering u l-ewel digri jajja fil-psikologija. un għamilt masters, disability studies, allura provajt jisu naqqat n-zewċ propju l-zewċ suġġetti. Allura għal din il-paper ħarris propju lejn il-counseling pala servizz li huwa kif tajt il-letteratura huwa servizz importanti ħafna. Um, pero il persuni b'disabilità iħossu l ħafna drabi um, jisum il-servizz -il -il mhux propju jilqa il-bżonnijiet um, il tagħhom. Um, Unfatti hemm letteratura li tajt li anka l-counsellor stess jaħsbu li biex inti t-prof di serviz il-persuni b-dizabilita mela trid tiħu xie training speċjali eh, li t-prof di xie serviz li huwa speċjali u għalijom. Um, o min -malta, u minn din ir reċerka jina intervistajt ħamsa jew sitta counsellors li propju jaħdmu għaw Malta ċviri għandhom il-warrant u jiprofdu servizz f'Malta biex naraftit u ma xifmu bid-dizabilita u persuni bid-dizabilita għal-jom xitfisser. Għax um, ovvjament riċerka f'dan il lat ma tanċ kiena, għalra jisu dik il-puntat luq li nitlaq minna biex nara eventualment dawn xieħasbu fuq id dazabilita U jisu hemm kienem din il-dam l-idejat li jisu il-dazabilita Ija xa ħaġa li toħloq -lo is il-soċieta kif verament anka fil-studi dwar il-dizabilita, pero li isu kollu ma stess kunu jemnu li il-dizabilita kullħattandu li ovjament għal-kemx kultant najdu jisu kollu kulli u kullħattandu Imma leġ li il-dizabilita kif nifmu fil-studi dwar il-dizabilita eh, ija dak il-mismatch li toħloq -lo is il ċwili jekk inti persuna tmur post, għonek għan f-eżempju zaħri, persuna b-dizabilita fizika. Jekk tmur f-post li huwa għadċessibli, eh, li ma tiltaqax ma ostakli, mela l-persuna mux ħatħossa bħala persuna b-dizabilita. L-imperment, n-nuqqas, l-kelma bil-Malti, Emmek ħajib, għagġi fil-kastija il-fat li mandiċ saħajn, il l-realtà biologika tiegħi dik hemm mekka imma jekk jiena dar per pereżempju hija maħluqa b'mod li hija aċċessibbli għalija, jekk mort l-università u l-parkeċ kien available li huwa l-persuni b'diżabilità, l-lecture fejn ħassir huwa post aċċessibbli, mela jiena fl-ebda punt ma ħassejtni persuna b'diżabilità. Issa mbagħad jekk jiena ħammur jina fil-belt, per ħan għan naċċessa post li jem ħafna taraċ, emmek jina għan persuna persona b-dizabilita. U għawnek jinsu li verament rridu naħzmu, ġifri fuq dak fuq dik il li u bekk mbati mullura għal dan il-paper li jinsu li najdu li kullħat għandu disabilita ma tantx Ġenti mux kullħat jil-taqqa daw l-ostakli kull-jum, għax ħafna drabi, emme em, ostakli li, li s il-personi b-disabilita' il jil-taqaw maħħom mm -hmm. kull-jum, unġem innu għasta ċessa l-informazzjoni, għandu għasta vista, għandu għasta zmiħ, per eżempju, ġifri, dawnu ma ostakli li ħafna drabi kollom effett fuq il-ħajja tiegħek in ġeneral, in jax inti mbagħad ma tistax taċċessa x-xogħol ta bħal ħaddieħor, taċċessa um, appuntamenti l-isptar pereżempju bħal ħaddieħor. Ċiri kollhom impatt fuq ħajja. Fuq ħajtek u mpatt kbir u ħafna ġrabi. Mi e, kollom impattu kol fuq il-familja, xe inti għom jek inti missir, jek inti ġviri um, e, l-impat li kollu u għaw koll, un bat drabi fuq kompli fresh jisuf anka fuq il-familja. Ekku, u xaħġa li ma nistawx ninsew għaw koll il-familjari, Fatti, għan semmi u koll um, uh, uh, paper li inti tiktibt fuq ek. Um, San semmi studio iħor għabel, fost għafna uh, li għamilt, uh, flimki ma Williams u um, kriptu ktibtu Disabled People and Social Wellbeing, good for us is good for everyone. U dina laqtitna ħafna il-titlu taħħa, ħna jekk aħna et kif inkomplu fuq da għed ja t-tejt jekk huwa għaċessibli għalik li għandek bżonnijiet partikolari, ħatiħor li manduġ dak l-bżonnijiet, ċorta wahda jistajin etta, ġifiri, meta wieħed jaċċessa għal Bżonjiet partikolari li mandu xorta jista' T-forsi t-kellimna u t Dan kien, dan u għakapitlu li kien parti minn ktib li propju ħarġet il-fakultat t-seħf fil-soċieta li namil parti minnajen u għankaj għamil il-department fuq il studji dwar il-dizabilita parti minn din il-fakulta. Kien ktib li ħarġet il-fakulta għall-studenti għaxwarsi ta' minni semmi li u għetmi l korsis li toffri l-fakulta u għal-BA in Social Wellbeing, ġvini t-ġib Bachelor of Arts in Social Wellbeing, fej tista ta' għazel stadjoni minn departimenti differenti. U dan kien propju ktib reader li ħarraġ b'dak lan, li jol il-dawn l-studenti primarjament, pero ovvjament huwa għat interess anka l-studenti li għedin jgħamlu korsijiet U dan il- U aħna ġejna approach biex nikdbu ovvjament kapitlu li għandu xjasa ma' disabilita. U għafna drabi anka fil-media forsi nitkelmu dwar il-social well-being, l-idea ta' well-being. dan għadan fl jena rajin. Eħe, u mi, xe ma' ħafna drabi jisu nitkelmu fuqa. Min l-idea li jisu u l-personi b ma jistawx kollom well-being, infatti nibdew b'dal kapitlu nibdew b'dik l-idea li ħafna drabi l-idea tkun li għax inti teħx b'nuqqas, teħx b'impairment, mela mandekx ħajja sodisfaċenti. Mm -hmm. li eh, mm -hmm. li kif jista jkollok ħajja eh, li ta' tik sodisfazzjon jekk inti tgħix b'xi nuqqas. Jisu nibdew u, u din hija idea Klaset, li sfortunatament mm -hmm. tinsab anka fis-soċjetà mhux Malta biss ġifieri anka l-letteratura torina mm -hmm. li din idea li anka hija komuni mad-dinja kollha. U f'dan l-artiklu propju jisun ibdew nisfidaw dik l-ideja li propju li inti se kollok persuni b'dizabilita li jiexu ħajja bl li jajdu la full filling u sodisfaċenti u rikka ekku. Mm -hmm. um, u li u koll jilħu dan dan il-well-being. Un għal-parti li semmejt inti li li inkomplu nżidu li dak li ju tajjeb għalina għal-persuni b'dizabilita ħafna drabi biex ma najċ. Ma il il-maġġor parti, u għatajja pal-kulħat ġifiri jekħan għamlu politika, policies li huma tajbin għal persuni b'dizabilita ħafna drabi ħajin t-laħqa minn il-personi kolla ġifiri eżempju zaħr taħġifiri li jinti kollok bankina ċessibli miex ħaj għawdu minna biss. Ġvidan u għal vera vera minimo. Mux ħaj għawdu minna biss il-persuni b'dizabilitaj u persuna li tuża wheelchair u li uża bastun. Imma ħaj għawdu minna li timxi fuq bankina i għadrit. Bankina li ma fuq bankina ċessibli u għadrit u għadrit għax li ta' arbli, pjanti. Taħbat maċaħħaġa għek ma tkun għaljenat kif nimxie għafna drabi għaljenata. Eħe, mux ek, oġbitni għafna. Infa, xċtaqt u kol fuq paper oħra li publikajt dwar il-PhD tijak, b'dokument li ħareġ mill-studio li għamilt din interessantisma accessibility for parents with disability is it reality or fantasy for sitejdilna dwar xitrat kif trattat il-PhD tijak. mela, il-PhD tijaj għadha friskax, graduajt f-Marzu li għadda. U għegnu n-murlura pal-dazmin, pal-dazmin kont-propju għadha n-prepara għal-vajfa, għadha kisu l leżami fejn inti t u t-t-defendi il-teżi tijak. fil tal-PhD tijaj jina ħarist lejn rappresentazzjoniet soċiali, soċjali, ġifiri rappresentazzjonijiet mux li għandi pala bħala individu, imma li għanda Malta biex najtek bħala grupp, pala komunità dwar il-nisa b'dizabilita. Kif semmejta jep inti, wieħed mill-area sta' ta' interest ti għaj fejti tħol il-reċerka u għapropju n-nisa u n-nisa b'dizabilita. din l-intersectionality Eh, bejn in nisa u l x Nemmen u anka l-letteratura ovvjament eh, torina li kif jesperjenza u l-disabilità in nisa hija ftit differenti mill-esperjenza tal-irġiel, minn ta' tfal, tal-anzjani. ġviri importanti li bdew nħarsu lejn dawn l-affarijiet minn daw l-intersezzjonijiet l-lum nitkellmu ħafna fu intersectionality, ġifiri inti minn mm -hmm. l-identità ta' persuna b'dizabilità, ma' najta li l-identità ta' mara oh. om u em, persona persuna disabilita oh. Allora jena ftit lejn il-soċieta xtemmen u b-nisa b'nisa disabilita n U għamil dan permets ta' survey, ġifiri survey fejn ħarreċ għal jisub biex inħares ftit lejn in x'taħseb is-soċjetà inġenerali. Umbagħad għamilt focus groups ma' gruppi differenti fis-soċjetà li kienu imqasma mm, awesome abbażi ta' livell ta' edukazzjoni. Umbagħad it-tielet fazi ħarrist um, lejn propju n-nisab disabilità stess xifmu b'nisab disabilità. U li interessanti ju li l-kem fi s-soċieta taħna dill-idea li jisu um, n-nisa b um, forsi s -so l identità primarja hija d-dizabilita un-bat nisa. Pero um, interessant immens għan nisa b hija jgħja l-identita taħħom li jgħu nisa li jgħja li priorità. Um, priorita. priorita. U li għal għandhom l-istess aspirazzjonijiet li għandha l-komplement għal-soċieta. ċvidaw ma d-dejqux jitkelmu ġvili li ħarġ vera kien interessanti għal-jom u id-dera, per-reżempju, li għumma jħossu u d-diskrivew nis oħra b kif jidru, jek zommux mal-moda, per-reżempju. Il-bilanċ bejn il-karriera u l-familija, ċvidaw kolla u li niddiskutu li n il-soċieta oh, um uh -huh. um in ġenerali u mal-mara in ġenerali. Pero un-bat il-soċieta għada s ħares li jinn nisa b bħal uh -huh. li, li dawn eh, kif najdu bil-malti ġitom jitt tal-karti ħazina <laughs> eh, li jisu eh, li jum s li għagġra l u din kienet kienet eh, propju punt vera interessanti, u għet nasab mill iktar findings interessanti, propju din, il-differenza e uh -huh. tal ta' kif wieħed ħares lejn u nifsu ta' kif um, is-soċjetà <haris> tħares <haris> propju lejn lejn nisa. Dik hija waħda mill-affarijiet sbieħ li riċerkatur um, jagħti lenti lejn xi ħaġa li aħna mhux qed nindunaw biha. Dak għalhekk nieħu pjaċir nismakom bħala riċerkaturi titkellmu dwar il-findings tagħkom għax dem nitalmu u aħna lissem jagħni pruvaw nurruhom x'inhu għaddej pereżempju fl-università u xi ta' dawn l-iskoperti li qed issibu intom. Um, bħala l-axħar messaċ ċaħna dejjem etir il-ħin, ma jibqa xej, xtiċtiq tara fl-10 snin li mis? Aw Malta. Namlu l-istess, għasem, għana bżon l-istess. Għadġu Ek, fil-qosor, ek, xaħġa. Xie li ovjament, fej tħolli r-reċerka, kunem miktar impen biex propju n-implementaw um, um, ta ta, ta to li toħroċ mir-reċerka l-Università għandha pataflun ta' rekomendazzjoniet li joħorġu mir-reċerka Ġili, anka reċerka li jgħamlu l istudenti ta' stess, tess ġifri d departimenta ħna n, -n, -n, -n Masters in Disability Studies u so dawn jgħamlu reċerka tajba ħafna li u koll rekomendazzjoniet importanti u tanġibbli ġifri u li forsi mm -hmm. ma jirikjedux xi um, budget jew jew fin finanzi ekko. enormi. Mm -hmm, čwi, mm -hmm. li xie li forsi jkun hemm impenn um, uh, forsi mill mil, mil politici u anke mill-gvern li propju nħarsu lejn ir-riċerka u natuha l-importanza um, li għandha bżonn biex propju nimplementaw nimplementaw dawn ir-rekomandazzjonijiet. Nixtieq um, ovjament, nara Um, uh, impennu kol lejn uh, l-inklusivita u l-accessibilta ġifri li mulli mux biss nitkelmu dwarom biex forsi nidru um, ma nitrattini <on> trend mux nidru <tratini> <tratini> għarri kultant nħosni nkun um, f-postiet fejn għat nitkelmu Um, fuq policies u, u um, uh, nużaw ek klim ta', ta inklużjoni, eċċetera. Mm -hmm. Ma' mbazz, fil-realtà, għatanna personi b'dizabilità li għadhom xorta ta' għaw ma' ostakli gbaru, kif kifat fil-bidu ostakli li ikollom impatt kbir fil-ħetaħam. Ġvida mux jek t mogur il-cinema uh, um, mm -hmm, um, jew no, li ta' li huwa wkoll importanti ġifi mhux ħażin li jiena persuna li nħobb imur it-teatru nħobb noħroġ inħobb għasma ma tifel u dawk huma importanti wkoll. Però iktar bażiċi hija aċċess għal aċċess għal xogħol, għall-isptar pereżempju, u ħafna ġabi jkunu affarijiet żgħar. Ġifieri huma satil jew micro momenti li ovvjament un illu maħda pitaħda dak li kun jajt u nġvidi ti t-spicċa jisek biex toħraċ min bi pil barra kul darba kedda għar loħraċ dak li uġti li ovvjament flasħar snin ġejjin naraw impen li naslu, naslu, mela jina nawgura li danwa ikun impenjat għalina jina fmaqaw malta biex naslu għankaf dak il-bud ħafna dr. Amy Kamilerizara Zara ta' hidmetek, ta' Richard u taħta l-istoria tijak li U grazzi li l-kom eżis tal-li segwitu ispirazzjoni u esperimenti. Islim. Ispirazzjoni u esperimenti ma' Angel Gallia.